L-Ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea Richard Kakia Caruana tlieta filgħaxija quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Ewropew ikkonferma li ilu għal dawn l-aħħar 21 sena jattendi il-laqgħat tal-Kabinett. Naħseb l-ewwel laqgħa tal-Kabinett li attendejt kien f'1991. Fuq bażi regolari pratikament u xekk nifhem. Fuq bażi pjuttost regolari. Meta kien mistoqsi mid-deputat Laburista George Vella dwar ir-rol tiegħu illum fil-Kabinett, Kakia Caruana wieġeb hekk. Issa, x'inhu r-rol tiegħek fil-Kabinett? Naħseb dik hija mistoqsija l-iktar li għandu jirrispondi Prim Ministru. Minkejja dan, fil-Parlament kienet qali li Kakia Caruana illum jattendi l-Kabinett bħala konsulent personali ta' Lawrence Gonzi fuq affarijiet Ewropej. Meta d-deputat Laburista George Vella rid jistaqsi lil Kakia Caruana dwar l-involviment tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, iċ-Chairman tal-Kumitat, id-Deputat Nazzjonalista Francis Zamid Demek, kif ukoll il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg oġġezzjonaw. Fi żmien kont campaign manager għall-PNT u wara membru fil-grupp ta' strateġija. Dik din Nżommu rilevanza le. Issa iġibi jattendu l-Kabinett. Irid nżomm rilevanza mal-mozzjoni. Tul ix-xhieda tiegħu Richard Kakia Caruana kemm il-darba ddikjara li huwa jsegwi l-istruzzjonijiet li jingħata mill-Gvern. Jiena kont qed nesegwixxi biss l-istruzzjonijiet tal-Gvern Malti. Il-laqgħa ta' tlieta ntemmet għal-ħabta ta' 9:15 ġiet aġġornata għat-2 4 ta' Ġunju fejn se jkompli jiexed Richard Kakia Caruana.